L-istorja li se naqra llum kitiba Sir Temi Zammit. Temi Zammit kien magħruf għal fatt li kien sab li il-mikrobu li kien jikkawża id-denirqiq kien ġej mill-ħalib tal-moża. U għalhekk kien irrekkomanda li l-ħalib tal-moża kellu jitgħalla biex in-nies ma jimirdux bid-denirqiq. Imma parti dan Temi Zammit kien ukoll jikteb bil-Malti, kien riċerkatur, kien arkeologu tajjeb ħafna, kien tabib u xjenzat. L-istorja se toħodna u se titkellem fuq San Pawl. Fuq San Pawl il-kuntent. Normalment li San Pawl ma tantx nassoċjawh mal-kuntentizza. Dejjem nassoċjawh mal-ħeġġa jew ġieli anki qed nara lil Rosa wara l-kamera. Normalment Rose tgħidli li San Pawl huwa feroċjat. U qed titbissem l-iktar dak li għandna fil-Belt Valletta fejn għandna lil San Pawl kollu ħeġġa kif jiddeskrivih fl-iskultura tiegħu Melchior Gafa u iktar assoċjat mal-ħeġġa u mat-tagħlim milli mal-kuntentizza. Imma fit-triq partikolari li tieħdok minn Rabat għal Ħaddingli, preċiżament wara li taqbes il-Kunvent tad-Dominikani fejn it-triq tofruq, triq minnhom tieħdok lejn il-Buskett u triq minnhom tieħdok lejn Ħaddingli, f'tal-aħħar fit-triq li tieħdok lejn Ħaddingli hemm binja li hawnhekk għamilt din l-istampa, hemm binja u ħdejn din il-binja hemm l-istatwa fuq din il-binja hemm niċċa fejn tidher il-Madonna bl-anġli kif tidher din l-istampa u hemm ukoll xi qaddisin. U din qiegħda fit-triq ewlenija li tieħdok lejn Ħaddingli. Imma fil-ġenb ta' din il-binja hemm il-famuż San Pawl Kuntent jew San Pawl il-Kuntent li huwa dan ta' hawnhekk. Li meta jkun fuq pedestal ikun jidher xi ħaġa hekk. Right? San Pawl il-Kuntent. Dal-aħħar inżebaħ bl-aħdar u bl-aħmar. L-istorja titratta dwar dana San Pawl il-Kuntent u Temi Zammit bħalma kelli kurzità jiena wkoll, Temi Zammit kellu kurzità kbira. Għalfejn dana San Pawl jgħidulu il-Kuntent. Meta fil-fatt aħna nassoċjaw lil San Pawl mhux mal-kuntentizza jew mal-għena u waqqas il-bixra ta' wiċċu fl-istatwa ma jidirx li huwa xi kuntent. Il-kitba inkitbet fl-1931 u għandha xi kelmiet tqal l-hawn u l-hen. Mela l-kitba ittieħdet minn il-Malti ta' Marzu tal-1931 u hemm xi kelmiet l-hawn u l-hen tqal li nispjega x'inhuma bil-kliem tal-lum. San Pawl Kuntent, dan hu l-isem ta' dik in-naħa fejn mibnija il-pompa tal-ilma li fuq idek il-leminija malli toħroġ mir-Rabat issib fuq it-triq ta' Ħaddingli. San Pawl kif daħal? Iva, għax l-isem ta' dawn l-inħawi ġej minn ġbija tal-ħaġar tal-qaddis minsuba fuq nitfa ta' orfa f'nofs salqa fid-daħla ta' dik it-trejqa li minn quddiem il-pompa tieħdok wara ftit ta' wiċċ fuq it-triq tal-Buskett. Trejqa imwera, imħaffra, migduda bir-roti tal-karettuni u b'saqajn il-bejjem. Kien biss ftit ta' xhur ilu li din it-triq tawa tarmak parti minna. Il-bqija għada kif qed jiddiskrivija Temi Zammit. In-nies tgħaddi minna għax tqarreb lejn il-Buskett. Barra minn dan, ebda ħajr ma fiha. Mela, fil-bidu ta' din it-trejqa hemm din l-istatwa tal-ħaġar ta' San Pawl dbajjat fuq il-bejt tal-orfa ta' Salvu Dendel. Lil San Pawl laqmuh kuntent. Għaddejt minn hemm 50 darba u qatt ma stajt nifhem il-għala in-nies tagħtu dan l-isem. Jekk tħares lejn l-istatwa ma ssibilha ebda ħjiel ta' għena la fil-wiċċ u lanqas fix-xeħta tal-ġisem. Min naġar diġbija qatt ma ħaseb juri fom daħkani u idejn li jiġdu l-ferħ. U l-għalqa ta' Salvu Dendel ma tantx tfarraġ il-qlub biġmiela, mela biex tridu kuntent in-nies lil dan San Pawl.
Dejjem bix-xewqa li nkun naf dan l-isem kif nibet, min jaf kemm staqsejt nies ta' dawk li nħawi biex jagħtuni xi xaq dawl. Kulħadd ikemmexxu ftehħ, jerfa' kitfejh, ġifieri spaltu, il-fuq, jeħilsu l-kol xorta waħda. Min jaf il-għala semmew hekk. Milux kont wieqaf inħares lejn bieb ta' razzett żgħir mhux bogħod minn dan San Pawl il-Kuntent fuq it-triq ta' Ħaddingli, dik li rejtkom fl-istampa fil-bidu. Ir-razzett ma fih xejn, iżda fuq il-bieb hemm tinqix, ħaġa sabiħa. Madonna u bl-anġli fi sħab maqtuwajn breqqa kbira u taħtom żewġ qaddisin. Għala hekk imżejjen dal-bib tal-għalqa, kont qed ngħid bejni u bejn ruħi. Laħaq marozz ix-xieħ u meta rani medi nħares lejn dal-bib, waqaf u qal: Żbejja hux, illum ma tantx issib bħalu dal-bib? Dan x'kien barb? Staqsejt jien. Barb ġifieri kelm oħra flok xieħ. X'kien ma nafx, illum ġnejna u żewġ orfiet jgħidulhom ta' sura jew ta' frawla. Darba il-flien, ġifieri it-tali persuna li ma nafx ismu, darba il-flien kien qal li fi żmien f'dawn l-inħawi kien hemm ġnien tal-kutnent tar-raħal. Ilu xej barb? Staqsejtu b'aktar kurzita u ħerqa. Ilu nistħajjel għax laqqas naf x'kien dan il-kutnent. Saħħa għax it-triq twila. U baqa' sejjer li Ħaddingli. Jien bqajt inħares lejn il-bieb, imma din il-kelma ta' kutnent laqtitni mhux ftit. Mela kien hemm xi żmien meta din in-naħa kienet tissejjaħ tal-kutnent. Mela San Pawl kien tal-kutnent u mhux kuntent kif isejħulu llum in-nies. Tarax dan l-isem ta' kutnent ftit għadu fħalq in-nies għad li 100 sen ilu kulħadd kien jaf xi jfisser. Fi żmien il-Gvernatur Ingliż Alexander Ball li mexxa lil Malta mill-1802 sa l-1810 u l-Gvernatur Maitland mill-1813 sa 24, il-kampanja tqasmet f'distretti u f'kull distrett il-Gvernatur għamel wieħed li jieħu ħsiebu minn floku u sejjaħlu luogotenente governatore. U n-nies malajr laqmitu luktnent jew kutnent. Aktar tard flok il-kutnenti saru sintkijiet u dawn baqgħu sa żmienna. Is-sintku kien il-kap tar-raħal u jagħmilha ta' maġistrat ukoll. Il-kutnent kien ikollu ġnien għalih jew xi jalqa biex bħal dak li qallu juri li l-gvern kien iġibu u jafda fih. Uħud minn dawn il-ġonna kienu mżejnin b'xi ħaġra minquxa fuq il-bieb bil-kitba li turi dal-ġnien għalfejn kien maħluq. Għalhekk mhux għaġeb li dik l-istatwa ta' San Pawl ta' fuq it-triq ta' Ħaddingli tqedet fuq il-bejt tar-razzett meta dik in-naħa kienet tissejjaħ tal-kutnent u għalhekk kien magħruf bħala San Pawl tal-Kutnent. Meta l-Kutnent sar sindku, in-nies tilfet l-isem ta' Kutnent u San Pawl minn tal-Kutnent sar tal-Kuntent. Għax dik il-kelma jafa kulħadd u l-kelma Kutnent kienet intesiet. Hekk sejra d-dinja. Il-warrani jintesa u l-kliem jitgħawweġ u jitlef it-tifsir li kellu meta inħoloq. Hawnhekk il-kelma warrani tfisser li modi il-passat, ġifieri dak li qiegħed warajna, mhux dak li qiegħed qudiemna, mhux il-futur, ma dak li qiegħed wara. U meta l-kelma tilħaq tieħu biex ħażina, ħadd ma jista' jġiba għalli kienet. U biex tfisser kelma li darba tawġet, tista' tieħu il-bixla ħażina int ukoll. U hemm tittemm l-istorja tagħna fuq kidba ta' Ser Temi Żammit minn il-Malti Marzu tal-1914.
31.